L-Aġenzija Leza se ssaħħaħ l-infurzar fil-komunità b'16 rekrut ġdid, 10 irġiel u 6 nisa li f'dawn l-aħħar 9 ġimgħat ingħataw taħriġ speċjalizzat dwar il-qasam tal-infurzar fit-toroq Maltin. Waqt żjara lir-rekluti mill-Ministru Michael Farrugia flimkien mal-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis, il-Kap Eżekuttiv tal-Leza Ray Zammit spjega kif dan it-taħriġ li huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu qed isir minn persuni intiżi sew fil-qasam tal-infurzar fosthom esperti tal-qorti b'lezzjonijiet speċjalizzati. Ġibarna fih diversi biex nitek lezzjonijiet minn infurzar kif għandu jkun fit-triq, ovvjament jkun hemm kif wieħed ovvjament għandu juqqa fil-karozzi, hemm ukoll infurzar għal dak li meta jmorru fuq collisions, kolliżjonijiet ta' vetturi. Ovvjament ir-relazzjoni mal-pubbliku kif għandha tkun u kif ukoll hemm diversi liġijiet marbutin kemm mat-traffiku kif ukoll mal-ambjent. It-taħriġ huwa teoretiku u prattiku u jinkludi sessjonijiet ta' kif jiddefendu lilhom infushom immaneġġjar tat-traffiku u taħriġ fuq użu ta' apparat modern. F'dawn l-aħħar sentejn, l-uffiċjali tal-komunità ħarġu eluf ta' twissijiet flok ċitazzjonijiet li sewwieqa li wettqu offiżi tat-traffiku bl-aktar waħda komuni tkun in-nuqqas ta' twaħħil tal-liċenzja mal-windscreen. Kien hemm 6 offiżi, waħda minnhom hija l-twaħħil tal-liċenzja fuq il-karozza u dik kienet waħda mill-iktar biex ngħid hekk diffikultuża li n-nies jishom ma jridux jarawha. Infatti kien hemm fuq minn xi 7,000 ċitazzjoni fuqha. Intant il-Ministru Michael Farrugia spjega kif dawn huma l-ewwel rekluti li qed jirċievu taħriġ fil-binja tal-forzi ddixxiplinati. Il-Ministru Owen Bonnici qal li l-uffiċjali tal-komunità jservu rwol intrinsiku fis-soċjetà tagħna u dan it-taħriġ huwa ta' benefiċċju kemm għalihom u kemm għall-pubbliku. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li dawn il-bidliet għandhom lan li waslu għal aktar serjetà fl-infurzar. Fakkar li l-infurzar m'għadux limitat għal kontravenzjonijiet tat traffiku iżda qed jimraħ ukoll fuq oqsma oħra bħal dawk ambjentali u edukattivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.